Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? Jien Sister Teresa nsellim lekun il-eka l-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru eżis semmija ngħidu flimkien din it-talba verament sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, intu għedt is-saltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inkomplu eżis semmija nimxu ekku ma l-istorja ta' din il-qaddisa verament li tħobb l-Alla tgħidilna li kien il-miliet, ħasbet li jisa taddih fil-Karmelu x'mar nexxilix, nafu li marret tant il-Papa wkoll, però marret tant is-sorijiet fil-għaxija ta' dikinhar li kien il-miliet, is-sorijiet laqgħuha għadu jkellmuha, ma nkamlula xi poeżija, issa hi wara li bidmuh ħelu raddet ħajl is-sorijiet għaltilhom bis-sorpriża li kienet għamlitilha ċelin. Għaltilhom meta mort id-dar wara l-quddisa ta' nofs il-lejl, kont sibt fil-kamra tiegħi f'nofs vaska ħelwa dajsa ċkejkna li fuqha kien hemm rieqed iċkejken Ġesu li kellu ballun ċkejken semmietu hu qiegħed issejjaħ lilha nfisha ballun ta' Ġesu tal-lih jagħmel bih li jrida l-ballun. Fuq il-qluħ abjad ċellin kienet kitbet jiena rieqed imma qalbi tisar u fuq id-dajsa din il-kelma biss telqa biex tintelaq fidejh. Jekk Ġesu ma tkellimx mal-arusa ċkejkna tiegħu, jekk il-għajnejn divini tiegħu baqgħu magħluqa l-ħin kollu għall-inqas wera lilu nnifsu lill-arustu lill-arusa tiegħu ġifieri permezz ta' dawk l-erwieħ li jifhmu l-ħlewwiet kollha tal-imħabba ta' qalbu. Fl-ewwel jum tas-sena 1888 Ġesu tani wkoll rigal ta' salibu. Imma din id-darba kelli nibqa' nġorru waħdi għalhekk kien nitqal għax ma stajtx nifhem għaliex. Ittra qed tiktebi, ittra ta' Madre Maria de Gonzag tatni l-aħbar li t-tweġiba tal-isqof kienet waslet fit-28 festa tal-Qaddis Innoċenti biex hija tidħol fil-Karmelu, imma ma kienitx ċarfitni biha għax kienet għateta li jien kelli nidħol biss wara r-Ramdan. Ma stajtx inżomm id-dmugħ għal ħsieb ta' din l-istennija hekk twila. Dan it-tiġrib kellu għalija karatteristika partikolari ħafna għax rajt l-irbiet tiegħi imqaċċat min-naħa tad-dinja. U din id-darba
kienet l-arka qaddisa li ma kienx qiegħda tħalli tidħol fija lill-imsejkna ħamiema żgħira. Qed tgħid li issa min-naħa tal-Karmelu li ma aċċettawx lil din il-ħamiema żgħira qed tgħidilha li anfisha. Fis-sewwa kollu, irrid kieku nemmen li ma kontx qiegħda nidher nirraġuna meta balqajtx bil-ferħ it-3 xhur tiegħi tal-eżilju. X'kellha tistenna 3 xhur. Imma nemmen ukoll li għalkemm ma kienx hekk fuq barra dan it-tiġrib kien kbir ħafna u għamel li jien nikber bosta fit-telqa u fil-virtuwijiet l-oħra. Kif għaddew dawn it-3 xhur, konja fil-grazzji qed tgħid għal ruħi għall-ewwel ġieni l-ħsieb f'moħħi li ma noqgħodx ngħix ħajja hekk meqjusa f'kollox bħalma kont ngħixha jien. Iżda malajr fimt sewwa s-siwi tal-ħin li kien qiegħed jingħatali. U għamilt il-fema li ningħata aktar minn qatt qabel għal ħajja serja u mortifikata. Meta jiena qiegħda ngħid mortifikata kidbet, ma rridx li jifhmuni li jien kont nagħmel ħafna penitenzi. Jħassra lija jien qatt m'għamilt penitenza waħda għax kont hekk il-bogħod minn dawk l-erwieħ sbieħ li minn tfulithom tħarġu f'kull xorta ta' mortifikazzjoni. Qatt ma ħassejtni miġbuda lehom, bla dubju. Dan kien ġej mid-djufija tiegħi għax stajt nagħmel bħal ġelejn u nsib 1000 okkażjoni ta' xi ħaġa żgħira biex inkun nista' nsofri, imma bil-maqlub ta' dan jien ħallejt lil nnifsi nibqa' mfissa għal pissuf u mitmuha bħala sfur żgħir li ma jeħtieġ ebda penitenza. Il-mortifikazzjonijiet tiegħi ma kinux ħlief isimgħuha ma blix mortifikazzjonijiet, għamlet l-ikbar isimgħuha. Il-mortifikazzjonijiet tiegħi ma kinux ħlief li nkisser ir-rieda tiegħi dejjem hekk lesta biex tkun fuq l-oħrajn. Li nżomm lura milli ngħid xi kelma bħala tweġiba żissemien u attenti għandha li qed tallimna li nagħmel xi qagħdi żgħir lill-oħrajn bla ma nħallihom jintebħu. Li ma nserraħx dari ma xi ħaġa meta nkun bil-qiegħda, eċċetera. Dawn kienet tagħmel. Kien permezz tat-taħriġ f'dawn ix-xejnijiet, issejħilhom huma xejnijiet xejn, li jien ħejjejt lil nnifsi biex inkun l-arusa ta' Ġesu u llum lanqas biss nista' ngħid kemm tifkiriet ħelwin ħalliet fija din l-istennija. 3 xhur jgħaddu malajr u mbagħad fl-aħħar wasal il-waqt li kont ili hekk imxenqa għalih. U eżis semmija sa nibdew kapitlu ieħor, kapitlu 7, fejn sa tibda tkellimna fuq l-ewwel snin fil-Karmelu mill-1888 sal-1890. U t-titli ta' dan il-kapitlu huma diversi naraw x'inlaħqu nagħmlu llum. Idħul fil-Karmelu, rara għand id-direttur tagħha, is-superjuri u l-ewwel tiġrib, il-wiċċ imqaddes u l-marda tal-missier ta' missiera, il-vestizzjoni u virtuwijiet żgħar. Naraw x'inlaħqu. Qed tikteb it-2 9 April, il-jum li fih il-Karmelu ċċelebra l-festa tal-Unzjata trasferita, din kienet trasferita din il-festa minħabba r-Randan, hekk jiġri anke fi żmienna. Kien dak il-jum li għażlu għadħol tiegħi. Fil-għaxija tal-jum ta' qabel, il-familja kollha kienet miġbura madwar il-mejda fejn kelli nkun għall-aħħar darba. Kemm huma taqsim il-qalb dawn il-laqat, hekk intimi. Meta kieku nixtieq li tara lilek innifsek minsi, jiġu mġġerda fuqek kotrana, kemm żgħil kif ukoll kliem l-aktar ħelu li jġeluk tħoss is-sagrifiċċju tal-firda. Il-papa tista' tgħid li ma qal xejn, imma ħarstu kollha mħabba ma neħħijiex minn fuqi. It-sija bdiet tibki minn ħin għal ieħor waqt li jittsiju għamilli jerf kumpliment minn bleħ l-ewwa.
Jean u Mary, dan kuġini tagħha, kienu moħħhom fija l-ħin kollu b'mod li għaxqek. L-aktar Mary li waqt li ġibditni ftit fil-ġemp talbitni maħfra għadbatijiet li jemnet li kienet ġibitli. U fl-aħħar il-Aziza Lejon uħta wara. Għalġin kienet ġiet lura mid-dar, kienet daħlet mal-vizitazzjoni, ftit xhur qabel imma ġiet lura. Għalet din uħti Lejon imlietni wkoll bil-bews u żejl. Huwa biss dwar ċelini għadni ma qed xejn. Immint, madri Aziza tiegħi qed tgħid l-oħta Polin, tista' tifhem kif għaddejna l-aħħar lejl flimkien. Dak il-jum kbir, wara li tajt l-aħħar ħarsa tiegħi lejn id-dar Aziza dana dik li bejta ħelwa ta' tfuliti li qatt aktar ma kelli nara. Filgħodu tlaqt mistrieħa ma' drieħ ir-re Aziz tiegħi ma' missiera ġifieri biex nitla l-olja tal-Karmelu. Bħal-lejla ta' qabel il-familja kollha kienet miġbura flimkien biex tieħu sehem fil-quddiesa u fit-tqarbin. Għaxtajt li kella ssir quddiesa fil-kappella tal-monasteru Karmelitan Terezjan tal-Iżjē. Hekk kif Ġesu niżel fil-qalb ta' dawk l-eżiż tiegħi, madwari ma smajt xejn aktar li fil-fiq. Jien biss ma bkejtx imma ħassejt qalbi tħabbat bi-vjolenza kbira illi derli li ma stajtx nagħti pass meta mluli sinjal sabiex nersaq lejn il-bib tal-klawsura. Dana kollu imxejt il-qoddim għalkemm staqsejt lil nnifsi jekk kontx sejra mmut minħabba l-forza tat-taħbit ta' qalbi. Għax waqt kien dak, jeħtieġ li wieħed ikun għadda minnu biex ikun jista' jaf x'inhu. It-tqanqil ġewwieni tiegħi ma derx fuq barra. Wara li għannaqt il-membri kollha tal-familja Aziza tiegħi inxtħet tal-kubtejja quddiem il-missier li ma hawnx ieħor bħalu u tlabtu l-barka tiegħu sabiex jagħtili qabad u niżel għall-kubtejħu innifsu u berikni waqt li beda jibki. Din id-dera ta' bniedem xwejja li jirrappreżenta lil mulej lil bintu li kienet għadha fir-rebbija tal-ħajja offrit spettaklu li kellu jġiegħel lill-anġli bismu. Ftit tal-ħin wara il-bibien tal-arka qaddisa ingħalqu warajja u hemm ġejt milquha minn ħuti leżiż li kienu li ommijiet. Tinsewx kien hemm Mari u Polin ġa fil-Karmelu u li minn dak il-ħin il-qudiem kelli noħodhom bħala xempji ta' Emili. Sa fl-aħħar xewqati kienu ġew maqtuwa, ruħi ħasset paċi hekk ħelwa u hekk profonda illi b'ebda mod ma nista' nfissirha bil-kliem. U minn 7 snin u nofs il hawn din il-paċi ġewwinija kienet is-serħan tiegħi. Hekk li qatt ma tilqitni lanqas f'nofs l-akbar tiġrib. Bħala postulanti kollha mill-ewwel wara d-dħul tiegħi ġejt meħuda il-kol. Dan kien imdallam minħabba li kien hemm is-sagrament imqaddes espost, kienu mdorin meta kun hemm ġew issu espost iħallu il-kappella fidla. U dak li laqatni l-ewwel kienu l-għajnejn ta' Madre Genoveffa li kienet fil-gwadru qed tara kienet mejta li intefgħu fiss fuqi għal ftit bqajt għall-kubtejja f'riġleha waqt li raddejt ħajl lill-Alla għal grazzi li tani li nkun naf qaddisa. Imbagħad imxejt wara Madre Mari de Gonzag li dawritni ma' kull post tal-komunità. Kollox der isaħħarni, sħajjiet li kont meħuda f'deżert u fuq kollox iċ-ċella żgħira tagħna għaxqitni, tajt. L-ewwel ċella li qadet fiha din il-qaddisa Terezina kienet ħares lejn il-ġnien u lejn il-kmama l-komuni tal-monasteru. Imma lena li kont qiegħda nġarrab kien kalm, hekk li lanqas żiffa l-aktar ħafifa ma kienet qiegħda tmewweġ lill-mijiet tranquilli li f'wiċċhom kienet titħarrek id-dgħajsa ċkejkna tiegħi.
u ebda sħabam kienet qiegħda tdallam is-sema kaħlani tiegħi kif kont imħallsa għal kollox, għat-tiġrib kollu tiegħi, bli għajna kbir bdejt intenni li l-nifsi dan il-kliem huwa għal dejjem li qiegħda hawn. Dan ma kienx xena li għaddi, ma kellux jgħib bl-illużjonijiet tal-ewwel jiem, l-illużjonijiet Alla tani grazzja li ma jkolli ebda waħda meta dħalt fil-Karmelu, il-ħajja reliġjuża sibta sewwa sew kif kont stħajjilta. Ebda sakrifiċċju ma ħallini mistaġba u b'dana kollu madri għażiża tiegħi tkompli tikteb intaf li l-ewwel passi tiegħi iltaqgħu aktar ma' xewk milli ma' ward. Iva, is-sofferenza lili fetħit li diraja bera u jiena ntfajt fihom simgħuha bl-imħabba. Dak li ġejt nagħmel fil-Karmelu stqarrejtu f'riġlej Ġesu ostja. Waqt l-eżami ta' qabel il-professjoni ġejt biex jiena li ġejt biex insalva l-erwieħ u fuq kollox biex nitlob għas-saċerdoti. Meta trid tilħaq xi għan jeħtieġ tinqeda bil-mezzi li wasluk għalih u Ġesu għamel li jien nifhem li kien permezz tas-salib li jrid jagħtini l-erwieħ. Il-ġibda tiegħi lejn id-batija kibret fija fil-qies li żdiedet is-sofferenza. Ġifieri iktar ma kellha sofferenza di iktar kibret il-ġibda għaliha. Eżis semmija, attenti ta' xi xeqtet tal-limna. Għalmenu dek ma nkonniex dik il-ħeġġa li tiġi s-sofferenza fuqna. Nofru bil-kalma, bħal Tereżina, dik li għandna preżentament. Għal 5 snin di kienet triqti, iżda fuq barra xejn ma wera d-batija tiegħi. Aktar u aktar mimlija sofferenza minħabba li jien biss kont naf biha. Kif għad nibqgħu nistaġba tajt fl-aħħar tad-dinja meta naqraw l-istorja tal-erwieħ. Kemm għad ikun hemm min jistaġeb meta jaqra triq li minna ġiet immexxija ruħi qed tgħid. Dan huwa hekk minnu illi il-konfessur tiegħi meta max-xarejn wara dħul tiegħi ġie l-professjoni ta' Sor Marija tal-Qalb ta' Ġesu ta' Ġesu wara, baqa' mistaġeb jara dak li Alla kien qiegħed jagħmel f'ruħi u qalli li l-jum ta' qabel kien rani waqt li kont qiegħda nittob fil-kor u kien ħaseb li l-ħeġġa tiegħi kienet għada ta' tfal u triq tiegħi kienet mimlija ħlewwa. It-taħdejta tiegħi ma' dan il-patri twajjeb kienet tal-akbar faraġ għalija, imma mistura fi dmuዕ minħabba li sibta bitqila biex niftaħ ruħi. Dana kollu għamilt qrara ġenerali li qatt ma kont għamilt bħala. Fl-aħħar tagħha dan is-saċerdot qalli dan il-kliem, l-aktar kliem ta' faraġ li qatt dewa f'ruħi. Qalli quddiem Alla l-imbierek, il-Verġni mqazza u l-qaddisin kollha niddikjara li jien qatt ma waqajt f'idnu mejjed wieħed biss. Dan il-fader ekku baqa' jżomm din il-fema tiegħu sal-aħħar kif jidher minn xi trimbat li kiteb lill-qaddisa biex jiżgura li kienet fil-grazzja t'Alla u li ma kien hemm ebda dubju li Ġesu kien iħobba ħafna. Imbagħad żied jgħidli, rod ħajr lill-Alla hekk twajjeb, għax dak li qiegħed jagħmel miegħek jitolbu Alla għal dak li qed jagħmel miegħek. Għax jekk jitilqek minflok li ma tkun anġlu żgħir issir demonju żgħir. Ma rajtix bi kbira biex nemmen dan jien kont inħoss kemm kont dgħajfa u mimlija nuqqasijiet. Iżda l-gratitudni fawritli lil-ruħi. Jien kelli biża' kbir li stajt ebbajt il-libsa tal-mamudija tiegħi li dan il-kliem li żgurani li ma kontx tebbajta u ħireġ mill-fom ta' direttur bħal ma xtaqithom li jkunu l-om tagħna Santa Teresa l-kbira hawnhekk. Jiġifieri li
jaqdu li dawn il-diretturi jaqdu l-erf mal-virtù delli li kien ġej minn fum Ġesu innifsu. Is-saċerdot Twajjeb qalli wkoll dan il-kliem li baqa' mnaqqax f'qalbi b'mod l-aktar ħelu. Binti, li kien sidna l-mulej ikun dejjem is-superjur tiegħek u anki il-majestru tiegħek tan-novizzi. U hekk inta bil-ħaq kien ukoll iva kif qalli id-direttur tiegħi Ġesu. Ma rridx ngħid b'dan li ruħi kienet magħluqa għas-superjuri tiegħi xejn minn dan għax dejjem fittix li ruħi tkun ktieb miftuħ qudiemu dana kollu il-madri tagħna ta' sikwit ma tiflax ftit kellha ħin x'toqgħod taħli miegħi, naf li kienet tħobbni ħafna u kienet tgħid fuq il-ħwejjeġ tajba dak kollu li setat, iżda Alla ħalla li hi bla ma kienet tintebaħ kienet jibsa ħafna. Ek li lanqas stajt niltaqa' magħha isimgħuha darba bla ma nbus l-art. Għalxa tgħidlek għax wara li jagħmlu xi ċanfira dawn is-superjuri li xi reliġjuża li kienet tinżel mill-ewwel għall-kubteja tbus l-art. Din drawwa tal-Karmelu Terezjan li qed tfisser umiltà u penitenza għal dak li kienet tkun għamlet is-soru li tkun. U kienet l-istess ħaġa meta drabi tajt imbedin imma kien ikolli xi taħdita ta' direzzjoni ma' din is-superjura tiegħi. Xi drabi ta' siwi li ma jistax isib prezza. Kif Alla kien jaħdem b'mod li jidher f'dik li kienet minn floku. X'kien isir minni li kieku kif kienu jaħsbu n-nies tad-dinja kont inkun fil-ħaġa tal-lob tal-komunità. Kienu jaħsbu li peress li żgħira għaddej kollox lix imma mhux hekk. Laqqas fil-ħajja tiegħek dejjem issib problemi u fil-kunventi issib ukoll mela le bnedmin aħna. Forsi minflok ma kont nara lil mulej fis-superjuri tiegħi, kont aktar inqishom bħala bnedmin u qalbi li kienet massa hekk tajjeb fid-dinja kienet tintrabal b'mod uman fil-klawsura b'xorti tajba. Kont menħlusa minn din id-disgrazzja bla dubju, kont inħobb ħafna lil madre tagħna imma bġibda safja li kienet terfani lejn il-arus ta' ruħi. Il-majestra tagħna kienet qaddisa tassew, xempju perfett tal-ewwel sorjiet karmelitani. Kont inkun magħha l-jum kollu, billi kienet tallimni kif kelli naqdi l-uffiċċju tiegħi. Tjubita miegħi kienet bla limiti u b'dana kollu ruħi ma twesseċ bid-direzzjoni tagħha. Kien bisfors li kont nista' nieħu xi direzzjoni minn għandha. Għax ma kellix id-drawwa li nitkellem dwar ruħi u ma kontx naf kif infisser dak li nkun għaddejt minnu. Waħda madra twajba imdaħla fi żmien jum minnhom femet dak li kont qiegħda nġarrab. U fir-rikreazzjoni qalt li bid-daħqa binti ċkejkna jidirli li inti m'għandekx ħwejjeġ kbar xi tgħid lis-superjuri tiegħek. Għaliex qiegħda tgħid dan madre tiegħi staqsejta jien. Għax ruħek hija sempliċi għall-aħħar, imma meta tkun perfetta għad tkun saħansitra aktar sempliċi, għax aktar ma nersqu lejn Alla aktar insiru sempliċi. Din il-madre twajba kellha raġun dana kollu li nsiba ħaġa iebsa li niftaħ ruħi għalkemm kien iva ġej mis-sempliċità tiegħi, kien salli tiġrib tas-sew kbir. Dan narfu sewwa għax għalkemm bqajt sempliċi issa sirt infisser sibijieti b'ħeffa kbira. Li Ġesu kien id-direttur tiegħi. Meta dħalt fil-Karmelu sirt naf li dak li kien se jibda jaqdi din il-missjoni, iżda bil-kemm beda jodni fost lidu spiritwali li ma telaqx lejn l-eżilju, għax il-dan il-direttur tagħha ma lajġi mibgħut bħala missjonarju u predikatur tajt fil-Kanada.
U hekk sirt nafu biss sabiex imbagħad nibqa' mingħajru. Wasalt biex nibqa' nirċievi minn għandu kull sena ittra waħda biss għal 12 li kont nibatlu jien, għalhekk qalbi malaj daret lejn id-direttur tad-diretturi li huwa Ġesu u kienu li jgħallimni din ix-xjenza moħbija lill-orrif u lill-laqlin li jogħġbu jarrafa lill-aktar ċkejknin. Ekku eżis semmi għallum nifqu hawn, inkomplu darbohra mixin ma' din il-qaddisa sa dan it-tant jiena nsellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.